Pajjiżna kellu suċċess fil-kontroll tal-pandemija COVID-19 e kif ikkontrolla n-numru ta' mwiet u anke ta' qatt. Iddikjara dan il-Prim-Ministru mexxej Laburista Roberta Bela fl-attività politika tal-ħadd fil-għodu fl-imdina, fejn tenna kif itbassir negattiv fil-bidu tal-pandemija għal-Malta ma' materjalizzax. Nemmen illi pajjiżna se jkollu ċertifikat tajjeb ħafna ta' kif mexxejna. Ta' kif minkejja tbassir. Infakkar tbassir li kellna fi Fraru Marzu li għadda. Tbassir li waħxek. Ta' mwiet li kellna. Mhux mijiet, mhux se nsemmiha ċifra, imma kienet fl-eluf. Kienet fl-eluf. L-istatisticians uffiċjali tal-gvern jgħidulna li se jkollna eluf ta' nies mejta. Irreżistejnieh dak it-tbassir. Ħdimna biex ma jimmaterjalizzax. L-istess dwar ir-rata tal-qatt. Il-Prim-Ministru rimarka kif dan huwa mument delikat mhux biss f'pajjiżna iżda madwar id-dinja kollha u hekk huwa kruċjali li ħadd ma jipprova jieħu gwadan politiku jew jippolitiġizza s-sitwazzjoni. Hawnhekk appella biex inkunu responsabbli u nieħdu ħsieb xulxin, partikolarment lill-vulnerabbli. F'intervent dwar l-edukazzjoni ta' tfal f'dawn iż-żminijiet is-Sindku ta' Bormla Elisin Zera Faċifelli li hija wkoll għalliema qalet li post it-tfal huwa l-iskola. Post it-tfal Iva huwa l-iskola lix mhux importanti biss li nitalmu l-tfal tagħna jitalmu l-lezzjonijiet u s-suġġetti akademiċi, iżda t-tfal tagħna għandhom jikbru b'mod sann permezz li jiltaqgħu mal-sħabhom mal-għalliema. Il-mexxej Laburista tkellem ukoll dwar is-sitwazzjoni ta' double standards minn esponenti tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew fl-aħħar jiem u dwar il-ħsara li jagħmlu lil pajjiżna. Jinngħidu hija ipokrezija. Illi jkollok esponenti ewlenin fil-Partit Nazzjonalista li tant kienu voċiferi fl-attak tagħhom fuq pajjiżna, fuq saltna ta' dritt, u għamlulna l-ħsara. Ara xi ħadd jaħseb li m'għamlulniex ħsara, għamlulna ħsara internazzjonalment. Gburi li dik il-ħsara f'daw l-aħħar xhur reġgħinha lura. Il-Prim-Ministru semma kumment li sar mill-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea waqt diskussjoni dwar is-saltna ta' dritt waqt is-summit tal-Kunsill Ewropew din il-ġimgħa fi Brussell fejn qal il-mexxejja Ewropej biex iħarsu lejn xamlet Malta. Madankollu dwar il-każ tal-Bulgarija, il-Prim-Ministru nnota n-nuqqas ta' pożizzjoni tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech għal kif dan juri differenza bejn il-karatteristiċi ta' mexxej minn ieħor. Il-Prim-Ministru kien mistoqsi wkoll dwar il-proġett ta' pulizija fil- komunità li fl-aħħar jiem GSTs fi 12 il-lokalità madwar Malta. Dwar dan sostna l-importanza tal-preżenza ta' uffiċjali tal-pulizija fil-lokalitajiet. Il-Prim-Ministru semma wkoll l-importanza tal-ħaddiema barranin għall-ekonomija ta' pajjiżna. Fuq Għawdex għalli dan huwa gvern li jemmen ħafna fil-gżira ta' tlitolijiet u se jkompli jaħdem biex jagħti opportunitajiet li żgħażagħ u negozjaw ċin biex jimirħu.